Bħalissa taf kemm għandi bżonn ġarriħa Ġon. Għawek minċi, għada minn zopperi di s-saħħa għalma. Għajalaw puff ta' tara kazaqi kemmi fucking perfect. Mux bħalek jisek għalma toqba ta' fucking sor. Urħudu fax lajjalaw l-ba. Naf li għat li l-fucking hotdog, kiet li l-fucking hotdog li bħajjalaw fax. Kulħat ikkamma l-fucking bajt tijaw, għad nara n-nessa jisom għal-maddu fondu bil-period, jistaw jgħal issa.